Il-kwistjoni dwar in-nuqqas taqbil li kellu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija mad-Dipartiment tat-Taxxa issa hija magħluqa wara li din ġiet solvuta. Adrian Delija żvela danu stess meta kien qed jitkellem f'intervista fuq Radio 101 fejn qal li l-ammont dovut ta' 55,000 euro tħallas biex issa din il-kwistjoni hija magħluqa. Jiena tlabt li l-accountant tiegħi jara l-affarijiet mad-Dipartiment tat-Taxxa, għadt li fi ftit żmien kont ħan irriżolviha, illum irriżolvejt din l-issue li kelli. Mhix issue ta' barra minn din id-dinja, kien hemm ammont dovut skont kif kont għatjien, allura natajt raġun ta' 55,000 u dak tħallas. Adrian Delija fakkar li dwar din il-kwistjoni u kien trasparenti mill-bidunet. Da kont jien. L-unika persuna naħseb fl-istorja politika Maltija illi minn rajja mingħajr ma kien hemm obbligazzjoni legali kont għażilt qabel ma ħriġ tal-kap tal-partit illi nagħmel dikjarazzjoni tal-assi mhux kif jagħmel ħadd ieħor ta' imma f'dettall kbir fejn jien stess satt ukoll illi kelli issue mal-Dipartiment tat-Taxxa fuq perjodu li għadda fejn kien hemm ammont li jien kont qed ngħid li huwa dovut. Adrian Delija ċaħad bl-aktar mod kategoriku giddeb lil gazzetta tal-Partit Laburista kulħadd illi spinjat fake news billi implikat illi l-flus biex tħallsu t-taxxi ġew mill-fondi tal-Partit Nazzjonalista. Jekk hawn xi ħadd illi remotament irid jallega xi ħaġa jagħmilha, jiġi qudiemi u ninvestigaw bl-iktar mod imma trasparenti u ċar kwalunkwe allegazzjoni. Waqt li Adrian Delija qal li lest jagħti aċċess liberu fuq il-finanzi kollha tiegħu temm jistieden lil-midja tara jekk il-membri parlamentari kollha u mhix lesti jagħmlu bħalu.